Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħuti dil-Ewkaristija se nofruha għall-irwieħ ta' Tony Vella u għall-membri tal-familja Cardona. Illum f'dan is-santwarju niċċelebraw ukoll jum il-missjonijiet fl-Art Imqazza. U bħalma nagħmlu kull sena niġu hawnhekk fostkom aħna l-Patrijiet Franġiskani sabiex nitolbukom issostnuna bit-talb tagħkom, it-talb għal din l-art tant għażiża għalina l-insara, kif ukoll tgħinuna wkoll bid-donazzjonijiet tagħkom. Fil-fatt il-ġbir kollu li sar fil-qudies tal-bira filgħaxija u dak kollu tal-lum ser imur propju għal dan il-għan sabiex inkomplu nsostnu lill-Patrijiet li għandna fl-Art Imqazza sabiex ikomplu jgħinu l-familji insara li jinsabu jgħixu hemmhekk, familji tagħhom it-tfal, l-edukazzjoni tat-tfal tagħhom li bħalma tafu s-sitwazzjoni hemmhekk qatt mija waħda faċli. Ma hekk anke matul din l-Ewkaristija nagħmlu tajjeb minn dan is-santwarju għażiż bl-interċessjoni wkoll ta' Omna Marija sabiex nitolbu għall-Art Imqazza u jekk irrida Alla xi darba ssaltan il-paċi wkoll f'din l-art, il-paċi tant li hija mixtieqa minn nies hemmhekk, mill-poplu li jgħix hemmhekk, mill-insara li jgħixu hemmhekk, li għalkemm hija art qaddisa għalina u bħalma tafu però fejn jidħol il-bniedem xi kultant mhux daqshekk tkun faċli, idea differenti, natura differenti, però ma naqtawx qalbna nħarsu l-qudiem. Nittamaw f'Alla għall-għajnuna tiegħu bħalma ġettilkom bl-interċessjoni ta' Omna Marija li tinterċedi dejjem għalina, jekk inkomplu nitolbu nħarsu l-qudiem sabiex tirrenja l-paċi f'din l-art għażiża għalina. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt dmirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, berkuk, nadurawk, natuk ġie. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier, int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Fit-tjubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun inti l-għajnuna u l-qawwa tagħha għax hi m'għandix tagħm oħra ħlief il-grazzja tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Ifeċ bħal żerni id-dawl tiegħek. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej, mhux dan is-sawm li narrit li taqsam ħobżok ma' minnu bil-ġuħ u ddaħħal f'darek lil msejkem bla saqaf. Mhux li tlibbes lil min tara rwien u nista' darek ma tinsihomx. Imbagħad ifeċ bħal żerni id-dawl tiegħek u malaj taqlaqlek il-ġerħa tiegħek. Quddiemek timxi l-ġustizzja tiegħek u l-glorja tal-mulej timxi warajk. Jekk biss issejjaħlu iwieġeb il-mulej, jekk tajjatlu jgħidlek hawn jien. Jekk tneħħi minn nofsok il-muħqrija ma tmitx subajk u ma tagħmilx deni birsinek, jekk int qalbek toħroġ għall-imġewwaħ u xebba qalb l-imnikket, imbagħad il-dawl tiegħek ifittx fid-dlam u s-swied tiegħek ikun bħan nofsinhar.
Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Salm sponsorjali ngħidu flimkien dawl fid-dlam ifitx għat-tajbin. Ngħidu flimkien dawl fid-dlam ifetx għat-tajbin. Dawl fid-dlam ifetx għat-tajbin. Twajjeb u ħanin il-bniedem sewwa. Tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef li jmexxi ħwejġu bir-reqqa. Ngħidu flimkien dawl fid-dlam ifetx għat-tajbin. Għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel, għal dejjem tibqa' t-tifkira tiegħu. Xejn ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama tal-mulej. Ngħidu flimkien dawl fid-dlam ifetx għat-tajbin. Qalbu qawwija m'għandux min ixnib jibża, iqassam u jagħti lill-foqra, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu, rasu merfuqa bil-ġieħ. Ngħidu flimkien dawl fid-dlam ifetx għat-tajbin. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Meta jiena wasalt għandkom ħuti, ma ġejtx inħabbrilkom il-misterju ta' Alla bi kliem kbir jew għaref. Ma pretendejtx li kont naf xi ħaġa fostkom ħlief lil Ġesu Kristu u lil dan imsallab. Jiena ġejt għandkom dajjef, imbeżza u mried. Il-kelma u l-predikazzjoni tiegħi ma kinux imlibsa bil-kliem qawwi tal-erf, imma bil-wiri tal-ispirtu u l-qawwa, sabiex il-fidi tagħkom timbena mhux fuq il-erf tal-bnedmin, imma fuq il-qawwa ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom il-melħ tal-art, imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma. Ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed, ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara, u hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smewiet. Kelma tal-mulej. Għalim tal-Evanġelju natru meħdiedna. U tjeżis il-kelma li smajna f'dan il-5 ħadd ta' matul is-sena hija kelma, speċjalment l-Evanġelju, li ġġalna nirriflettu ftit bis-serjetà bħala nsara. Nirriflettu ftit il-kliem ta' Ġesu meta jgħidilna intom il-melħ tal-art,
intom id-dawl tad-dinja. X'irid jgħidilna bih dan il-kliem Sidna Ġesu Kristu? Qed isaqsina kemm il-ħajja nisranija tagħna qegħdin nieħduha bis-serjetà. Qed ifakkarna wkoll fir-responsabbiltà li kull wieħed u waħda minna għandu u għandha li nkunu propju il-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. Imma xi fisser dan? X'jiġifieri melħ tal-art? Għax hawnhekk Ġesu jolqot ġiex punti importanti f'dan id-diskors. Il-melħ għal dak iż-żmien, u llum ukoll miktar għal dak iż-żmien, kien importanti ħafna. Kien jiswa biex jippreservaw l-ikel, biex l-ikel jibqa' tajjeb, biex jagħti t-toma, u d-dawl ovvjament fih l-importanza tiegħu wkoll. Dak iż-żmien kienu limitati, kienu idawlu id-djar tagħhom, daqsxejn msiebaħ. Imma il-melħ u d-dawl ġiex elementi importanti fil-ħajja tagħna. U meta Ġesu qiegħed jgħidilna il-melħ tal-art li intom tridu tagħtu t-toma, tridu ġifieri tagħmlu d-differenza kemm fil-ħajja tagħna personali kemm f'ta' ħaddieħor, meta Ġesu qed jgħidilna intom tridu tkunu d-dawl, dak id-dawl li jdawwal fejn hemm idlam, irridu nħossu r-responsabbiltà fid-dinja tal-lum li ngħixu bħala nsar awtentiċi. Li nsaqsu lil nfusna jiena x'qiegħed nagħmel biex nagħti t-toma lil ħaddieħor, nagħti t-toma l-ewwel il-ħajja tiegħi. U mbagħad inkun nista' nagħmel id-differenza fil-ħajja ta' ħaddieħor. Kif jiena qiegħed ngħix il-missjoni tiegħi biex inkun id-dawl fejn hemm id-dlam, fejn hemm id-dbatija, fejn hemm l-inkomprensjoni, fejn hemm l-uġieħ. X'qiegħed nagħmel jien biex indawwal ftit dik is-sitwazzjoni, biex nagħmel id-differenza fil-ħajja ta' ħaddieħor, biex inkun daqsxejn ta' għajnuna. Għaliex ħut jekk inkunu onesti ma' nfusna l-ħajja li din ngħixu llum, bla ħin ta' xejn, ġirja sfrenata, minn ħaġa l-oħra, ma nistgħux inlaħqu. U x'ninsew, x'naljenaw? Naljenaw irwieħna li xi kultant laqqas ikollna ċans irroddu salib xi ninqumu u qabel norqdu. Li forsi hemm min għandu bżonn l-għajnuna, bib magħna u ma nagħtux każ, ma nisimgħuhx, ma jkollniex ċans għax inkella ma nlaħħaqx l-affarijiet tiegħi. U l-profeta Eżajija fl-ewwel qari tal-lum jgħidilna xi ħaġa importanti ħafna l-opri tal-ħniena. Is-sagrifiċċju, l-għajnuna li aħna għandna nagħtu lil ħaddieħor. Mhux dan is-sawm li jiena rrid li taqsam ħobżok ma' midu bil-ġuħ u ddaħħal f'darek lil imsejken bla saqaf. U xi kultant ħuti aħna naħsbu li aħna għandna ngħinu lil xulxin b'xi mod straordinarju ta' barra minn hawn. Meta xi kultant l-affarijiet żgħar, l-affarijiet xkejknini aħna nistgħu nagħmlu xi kultant ma nagħmluhomx, laqas biss naħsbuhom. Għax din ħuti hija l-ħajja tan-nisrani. Il-ħajja tan-nisrani hija li inti tingħata għal ħaddieħor. U meta tgħid tingħata għal ħaddieħor, ma jfissirx li aħna minn filgħodu sa filgħaxija noqogħdu ma' persuna jew nkella mhux xejn minn dan. Imma li jiena nisma', li jiena nifhem. Li fejn hemm l-inkomprensjoni nipprova nifhem lil dak il-persuna minn xi għaddejja. Huma l-affarijiet żgħar imma huma affarijiet żgħar li huma mitluba minna anke fil-ħajja tal-lum, fid-dinja li qegħdin ngħixu. U għalhekk kemm qegħdin inkunu melħ tal-art biex nagħtu t-toma, kemm qegħdin inkunu d-dawl tad-dinja. Għaliex xi kultant tant nisimgħu b'affarijiet, ngħidu l-ħażin jirrenja, njaf kemm il-darbednija, il-ħażin jirrenja, imma għaliex il-ħażin jirrenja, x'il-ħażin jagħmel iktar ħoss. U inut li ħuti noqogħdu nistennew li ħajġri xi ħaġa, aħna personali rridu nibdew.
Jiena l-ewwel wieħed minni personali rid nibda jiena x'nista' nagħmel. X'nista' nagħmel fid-dinja tal-lum? Kulħadd irid jibda minnu personali. Jiena x'nista' nagħmel? Kif nista' nikkontribwixxi? Fuq min qed nibbaża l-ħajja tiegħi? Lil min qed nipprova nsegwi? Lil min qed nagħmel il-gwida tal-ħajja tiegħi? Dawn huma l-mistoqsijiet ħuti li llum iridu nagħmlu xi nisimgħu din il-kelma. Wara min qiegħed nimxi jien? Wara min? Qiegħed nimxi wara l-affarijiet materjali, wara xi ideal? Għax kull min qed isegwi qiegħed f'mixja ta' fidi. Kull min jemmen u jimxi wara Sidna Ġesu Kristu, allura rridu nagħmlu dak l-isforz min-naħa tagħna sabiex anke fid-dinja tal-lum nagħmlu d-differenza. Kristu qiegħed jitlobna dan illum. U jalla l-kol kemm aħna jkollna din il-grazzja li nkunu persuni ta' tama, persuni li nħarsu l-qudiem b'fiduċja u determinazzjoni u fuq kollox imma b'fidi. Kemm huwa importanti ħuti li nippreservaw, inkabru, nieħdu ħsieb il-fidi tagħna fid-dinja tal-lum. Li ħafna leħna jgħidulna inti għadek tmur qudies kun taħat, inti għadek titlob, inti għadek temmen. Għax qed ngħixu f'dinja li xejn mhu xejn. Dak li jidher li għandi nagħmel nagħmlu u ma naħsibx fil-konsegwenzi li jistgħu jġibu magħhom. Qed ngħixu f'dinja li xi kultant ma jinteressanix minn ħadd ieħor. U anke lil mulej xi kultant nagħlqulu il-qalb u l-moħħ ngħidulu ħu paċenzja mulej inti tindaħalx ħanejx ħajti, jien naf x'in nagħmel. Xi kultant nemmnu li aħna nistgħu mmexxu lil nfusna, li aħna l-patruni tal-ħajja tagħna, imma ninsew kliem Kristu li x'imkien ieħor tal-Evanġelju jgħidilna meta jġibilna eżempju, dak is-sinjur li jibni ħafna mħażen biex ikollu biex jgħix, jaħżen il-qam, jaħżen il-frott, jgħidlu blaħlint. Illum stess, il-lejla stess tista' tittieħidlek ħajtek. U x'inkun għamilt jien? Inkun ħlejta ħajti? Jew nara kif nagħmel biex ngħix ħajja tajba, ħajja sewwa kif jixtieq minna Sidna Ġesu Kristu. Ejjew ħuti ma nintilfux wara affarijiet il-elxu, li xin immorru ħdejhom xin immorru missuhom insibuhom għarja mhuma xejn. Huwa propju kliem Kristu li ma jgħaddi qatt. Huwa kliemu stess li jsaħħaħna nibqgħu għaddejjin il-qudiem, li jgħinna naċċettaw l-istorja tagħna. Ejjew naħsbu ftit il-kol kemm aħna ta' bnedmin li aħna kulħadd jiżbalja, imma jekk inħarsu lura min jaf kemm il-darba rraġunajna ma' nfusna, il-Malti jgħid wara kulħadd taref, inħarsu lura u naraw parti mill-istorja tagħna, parti minn ħajjitna u ngħidu ara li kieku ma kienx il-mulej miegħi dak il-ħin f'dik is-sitwazzjoni ma kontx nissupera. U hawnhekk tidħol kemm aħna rikonoxxenti għal grazzi kbar li Alla jagħmel magħna ta' kuljum. Kemm aħna rikonoxxenti ħuti. Dawn huma kollha punti mhux biex jaqtawlna qalbna. Huma ħsibijiet biex aħna nkomplu ngħixu bl-aħjar mod li nistgħu kulħadd bil-mod tiegħu il-fidi tagħna. Għalhekk kif ġettilkom aħna bnedmin ta' tama, persuni ta' tama. Imma persuni ta' tama li x'nemmnu f'Ġesu Kristu. Nemmnu li s-saħħa tagħna nieħduha minn għandu. Nemmnu li huwa qed imexxi l-ħajja tagħna, huwa s-sit tal-istorja tagħna. U għalhekk ħuti hemm differenza bejn ħajja mgħixha ma' Kristu u ħajja mgħixha mingħajr Kristu. U dik l-għażla f'idejna. Ħadd ma jista' jaqbadda minn xarna jgħidin inti tagħmel hekk u inti tagħmel hekk, il-libertà, Alla ħalaq il-bniedem liberu, kapaċi jieħu d-deċiżjonijiet. U aħna x'deċiżjoni ħanieħdu meta nisimgħu din il-kelma li aħna msejħa tansar nagħmlu d-differenza fid-dinja tal-lum. X'għażla ħanagħmel jien? Li ngħix ma' Kristu jew li ngħix mingħajru? Li jiena nħalli ħemexxini jew nkella jien inkun patrun tal-istorja tiegħi tal-ħajja tiegħi nagħmel li rrid.
Kif ġattilkom fil-bidu, f'dan is-santwarju qegħdin niċċelebraw ukoll jum il-missjonijiet fl-Art Imqazza. U tajtkom ħsieb żgħir fil-bidu, kemm huwa importanti li aħna nkomplu nsostnu l-patrijiet li jgħixu hemmhekk. Nkomplu nsostnuhom bl-għajnuna spiritwali tagħna bit-talb ta' kuljum, it-talb li għandu saħħa speċjali, bl-għajnuna finanzjarja x'id-diffikultajiet in hemmhekk. U għalhekk ta' kull sena niġu hawnhekk ħuti sabiex hekk il-kol flimkien niftakru u sabiex ngħinu li min għandu bżonn l-għajnuna. Mhijiex sitwazzjoni faċli dak il-patrijiet qegħdin jgħixu fl-Art Imqazza bħalissa, mhijiex sitwazzjoni faċli. Imma nkomplu għaddejjin, nkomplu mixjin qudiem. Li minn żmien San Franġiskin innifsu, aħna l-patrijiet Franġiskani konna ngħixu fl-Art Imqazza u għadna hemmhekk. Għadna hemmhekk biex inkunu ta' sostenn għal min għandu bżonn. U għalhekk jiena minn qalbi nirringrazzjakom ukoll tal-ġenerożità kbira li ta' kull sena turu magħna. Iżda kif qedtilkom fil-bidu wkoll l-ikbar ħaġa tista' tagħmlu ikbar opera tistgħu tagħmlu li sostnu l-Art Imqazza bit-talb tagħkom għal paċi f'din l-art tant għażiża. Għax din hija xi ħaġa wkoll li bil-kelma tiegħu llum Kristu qiegħed jitlobna. Inkunu persuni ta' talb, inkunu persuni li nitolbu. Għaliex it-talb ħuti, it-talb huwa l-komunikazzjoni diretta tagħna personali ma' Alla. Ma nistax, in-nisrani ma jistax jgħix mingħajr it-talb. Kif jiena nista' ngħid li jiena ta' Kristu jekk ma nagħmilx komunikazzjoni miegħu, jekk ma nitkellimx. Xi kultant tisma' min jirraġuna ma il-mulej jaf minn xi għaddej, minn xi għaddejja, jaf fiċ-ċirkustanzi m'hemmx għalfejn nitolbu. Kemm il-darba forsi nirraġunaw hekk ħuti. Nkunu qed nitilfu t-toma, ikun nitilfu t-toma ta' dak ir-raġunament, ta' dak il-ħsieb, ta' dak id-dialogu tiegħi personali ma'Alla. Ejjew ma nitilfux din il-grazzja. Aħna bħala nsara għandna ħafna grazzi li xi kultant laqas inkunu konxi tagħhom. Ejjew inħarsu l-qudiem. Ejjew inkunu persuni ta' tama f'dinja li bħal donna qed titlef kollox. Ejjew nkunu persuni ta' dawl li ndawlu fejn nkunu aħna. U mhux bis-saħħa tagħna. Inkunu persuni li nagħmlu differenza jekk aħna ngħixu u nkomplu nxandru lil Ġesu Kristu. Il-ferħ li ġibinna, it-tama li jimlina biha, il-kuraġġ li tħallina għaddejjin, ejjew nkunu persuni li fid-dinja tal-lum nagħmlu d-differenza. Minn dan is-santwarju llum noħorġu minn hawnhekk b'dan il-ħsieb ġewwa qalbna u ġewwa moħħna. Iżda fuq kollox nitolbu wkoll din il-grazzja minn dan is-santwarju għażiż bl-interċessjoni ta' Marija li dejjem lesta li tisma' lill-ulieda fil-bżonnijiet tagħhom, ejjew noħorġu minn hawnhekk konxi u brieda sħiħa sabiex inkunu persuni li ninataw għal ħaddieħor, nagħmlu differenza fil-ħajja tal-lum. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. S-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżiż b'fiduċja sħiħa fil-mulej li ħalaqna, inresqu qudiemu it-talb tagħna. Nitolbuku Alla l-membri tal-Knisja biex tfejjaqhom mill-ġrieħi personali tagħhom
ħalli jkunu rifless sabiħ tad-dawl tiegħek, nitolbu. Nitolbuk mulej Alla s-setanin tal-art biex ifittxu jagħmlu t-tajjeb, ikunu ġenerużi f'emilhom u jħarsu l-ħajja tal-foqra, nitolbu. Nitolbuk Alla Missier biex tqawwi l-qlub tax-xhieda tiegħek imxerdin mad-dinja kollha sabiex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ikomplu jwasslu l-aħbar it-tajba, nitolbu. Nitolbuk o Alla l-komunità tagħna biex tkun verament dawl nisrani bil-ħajja eżemplari li nagħtu lil xulxin, nitolbu. Fis-skiet ta' qalbna s-sokat jagħmel l-intenzjoni personali tiegħu. Ilqa missierna li inti fis-smawiet dawn it-talbiet tagħna u għamel li bihom nagħtuk il-ġieħu l-glorja li jistħoqlok bi Kristu Sidna. Tolbu ti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom kun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Tiġijiet tagħna u tal-Knisja mazza kollha tiegħek. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina s-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq l-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, wasanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Kukol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Ħuti dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Nħabbru l-mewt tiegħek. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Roddulek ħajra x'oġbok tilqanawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, speċjalment tal-Toni Vella u għall-membri tal-familja Cardona. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u Omna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Issa l-kol flimkien miġburina hawnhekk bħala familja waħda, nitolbu t-talba li għallimna Kristu nnifsu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art, ħobżna ta' kuljum matina llum, ħaffrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej min kull deni, għatina fit-tieqa u l-ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħarruf talla li tneħħin ġisem f'kemm għaddem tiżin il-gustu kun jissurna se tagħmlu bihom il-ħajja dejjem ammen. U li Ġesu Kristu tolbok dit qarbina bil-ġisem għaddem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnejtek li ħarsan fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenin daw kollha li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jilbis kelma waħda u ruħi tkun fiha. Ġisem ta' Kristu ħaresni għal ħajja dejjem ammen.
الدم ta' Kristu jħaresni l-ħajja dejjem. Għandna żewġ avviżi minħabba xi impenji illum il-Ħadd is-santwarju ser jiftaħ fis-2:30 ta' nofsinhar u mhux fis-1:30. Nhar il-ġimgħa il-festa tal-Miġġa tal-Apostlu Missierna San Pawl, il-quddies ser ikun hekk filgħodu fis-7:30, 8:30, fl-10 u fil-11:15. Imbagħad is-santwarju jagħlaq f'nofsinhar u jiftaħ fis-1:30 u l-quddiesa ta' filgħaxija tkun fis-6:30. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu.
Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu. O Alla, Inti ridna neħdu sem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu l-kol ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom u jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Kumplament tal-ħadd it-tajjeb il-kulħadd.